Il-parti l-kbira tal-ħajja fid-dinja, inkluż dik tal-bniedem, tevolvi maċ-ċiklu naturali tal-jum u tal-lejl. Madankollu, iż-żieda fil-livelli tad-dawl artifiċjali matul il-lejl qed tkollha effett fuq dan. L-użu eċċessiv u mhux floku tad-dawl artifiċjali qed ifixkel ir-ritmu tal-ġurnata tal-organiżmi ħajjin kollha u qed ibiddel ukoll il-mod kif iġibu ruhom l-annimali. L-użu ħażin tad-dawl artifiċjali u l-ħela fil-konsum huma s-sorsi prinċipali ta' tniġġis mid-dawl. Eluf ta' safar tal-baħar ibejtu tul ir-dumijiet tal-kosta tal-Gżejjer Maltin. Dawn huma l-garni u ċ-ċief, grupp ta' safar li huma sensittivi ħafna għad-dawl. Dawn l-safar ikunu attivi fil-kolonji fejn ibejtu fl-aktar ħinijiet mudlama tal-lejl. It-tniġis mid-dawl iħalli impatt negattiv fuq il-garnija u ċ-ċiefa. L-effetti prinċipali huma tnejn. L-ewwel nett id-dlam huwa parti importanti mill-habitat li fih ibejtu dawn l-safar. It-tniġis mid-dawl fil-kolonji tal-bejtiet ta' dawn l-safar tal-baħar ifixkel lil-safar adulti fil-ħidma tagħhom meta jkunu qed jieħdu ħsieb il-bejta. Dan huwa ta' dannu l-aktar tul il-perjodu meta jkunu qed iżoqqu il-frieħ, hekk kif l-adulti jkunu qed jirritornaw bl-ikel u ma jkunux jistgħu jelħqu l-ferħ minħabba il-periklu li jarawhom il-predaturi. Meta l-kolonji tal-bejtiet ta' dawn l-safar ikunu esposti għat-tniġġis mid-dawl fit-tul, dan jista' jwassal biex kolonji sħaħ saħansitra jiġu abbandunati, xi ħaġa li diġà qed tiġri f'Malta. It-tieni impatt hu meta jasal il-mument illi l-frieħ wara li l-ġenituri b'dedikazzjoni kbira jkunu ħadu ħsiebhom għal xhur sħaħ jiġu biex itiru għall-ewwel darba. Dawn jiġu diżorjentati għax jispiċċaw itiru lejn id-dawl artifiċjali fl-irħula u l-villaġġi mal-kosta minflok għal fuq il-baħar. Meta jiġri hekk jgħejjew inkella jaħbtu ma' dak li jsibu fi triqithom u jispiċċaw mal-art minflok fil-baħar. La darba jispiċċaw maqbudin fuq l-art, dawn l-safar qatt ma jirnexxielhom jerġgħu jsibu triqithom lejn il-baħar mingħajr assistenza u ħafna minnhom jistgħu jmutu mingħajr l-ebda forma ta' għajnuna. Il-proġett Life Arċipelagu Garnija qed jaħdem biex inaqqas it-tniġġis mid-dawl fil-Gżejjer Maltin permezz ta' bidliet fil-policies u bil-promozzjoni ta' miżuri li jistgħu jittieħdu minn dawk kollha li b'xi mod jistgħu jkunu involuti f'dan is-settur. Il-proġett qed ikompli jiġbor ukoll tarif dwar għasafar tal-baħar li jinqabdu fuq l-art u l-impatti negattivi tat-tniġġis mid-dawl fuq dawn l-asafar. Int tista' tenna u tgħin ukoll l-safar tal-baħar li għandna f'Malta. Fittex frieħ li jistgħu jispiċċaw maqbudin fuq l-art matul Ġunju u Lulju u matul Ottubru u rrapporta dawn il-każi.